Huwa tajjeb li jibqa' aktar flus fil-bwiet tan-nies imma din ma kinitx l-unika priorità tal-Gvern f'dan il-budget. Il-mira tal-Gvern kienet li jiffoka fuq it-tkabbir ekonomiku u tkabbir ekonomiku jiġi stimulat mill-bidu tal-leġislatura u mhux fit-tmiema. Għal dan il-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna waqt konferenza tal-aħbarijiet bit-tema Malta aktar b'saħħitha, Malta aktar ġusta. Fil-budget li l-Gvern ppreżenta tnejn li għadda, il-Gvern iffoka fuq il-parteċipazzjoni fid-dinja tax-xogħol u fuq l-edukazzjoni. Il-Ministru Cicluna qal li dan il-budget irid jinkoraġġixxi lin-nies biex jaħdmu u enfasizza l-importanza tal-edukazzjoni illi fi kliemu twassal biex il-ħaddiema jkunu preparati tajjeb sabiex jipparteċipaw fid-dinja tax-xogħol. Il-Ministru tal-Finanzi fisser kif dan il-budget iddaħħlu inċentivi sabiex titkabbar il-provvista. Id-domanda mbagħad tiġi ma' żmien għaliex it-tkabbir ekonomiku f'pajjiżna ser jattira aktar investiment u meta jkollna d-domanda rridu nkunu preparati għaliha, qal il-Ministru. Però ma ninsewx li hemm l-iskop ekonomiku u soċjali li b'mod sistematiku nistimulaw l-ekonomija mhux mid-domanda, dik id-domanda sa tiġi. L-ekonomija għadha tirpilja u d-domanda tiġi. Imma rridu nkunu preparati għaliha dik li ngħidula is-supply side. Il-Gvern identifika l-problemi qal il-Ministru Edward Cicluna u fil-budget inkluda miżuri speċifiċi sabiex jindirizza dawn il-problemi. Miżuri li ser iħallu wkoll 60 miljun euro fil-bwiet tan-nies. Iżda dan ser isir bil-għaqal għaliex il-Gvern għandu qafas finanzjarju x'jirrispetta. Fil-fatt minkejja li ser jibqa' aktar flus fil-bwiet tan-nies, il-Gvern ser ikun qed jissellef anqas flus biex jiffinanzja il-miżuri mħabbra. Dan ser ikun possibbli għaliex il-Gvern mistenni jdaħħal aktar flus mill-attività ekonomika. Il-Ministru Cicluna qal kif il-Kummissjoni Ewropea tatna rapport tajjeb fejn qalet li f'pajjiżna għandna sitwazzjoni aħjar milli kienet f'Marzu. Wara r-rapport pożittiv tal-Kummissjoni Ewropea, issa ser nistennew sal-ġimgħa 22 ta' Novembru fejn l-Unjoni Ewropea mistennija tgħaddi l-kummenti tagħha dwar il-budget preżentat mill-Gvern Malti.